نسلم اللي يكون حتى هناك بريزنتي للأوبراتوري باستورالي الأسام تاديقونية في الباروتشي هو كم تانت امبورتانتي الكنيسة في مالطا ولك نشتي اللي يانكي دين الريفلسيوني تكون تاينونا علينا الكل دان الأسام نشتي نيتكلمو كل في البدو بيش اللوم في التالتانا نفتكر وان كيف مونسينيور فيكتور غري اللي على 92 سنة اللوم كنا سنين توان ديرتور تالكاريتاس و għalek nishtu ullu għadmultu sannu su kollu nitolbu għalja. Jina xtaqt li nitkellem wafu dak li għedisir fil-Knisja f'Malta bħalissa faq danki ma l-Knisja Universali. Il-ħadd 10 ottubru Papa Franġisku nieda il-mixja sinodali lejn is-sinodu tal-isfijiet ta' senti oħra, 2023. L-Arċisqof ta' bidu għal din il-mixja fuq bażi djoċesana ħadd li għadda il-Quddiesa s-Santwarju l-Melliħa kif kien mitlub ukoll mid-djoċesijiet kollha. Irrid ngħid kemm hu ta' sodisfazzjon li qed issir din il-mixja sinodali fil-Knisja kollha li aħna f'Malta wkoll bdejnija fil-fatt ta' minna madwar 20 sena ilu mill-1999 sal-2003. Tafu li kienaw f'Malta sinodu djoċesan, sinodu il-kelma tfisser mixja flimkien. Dak li għamilna aħna kienet mixja li ħallet frott kbir, speċjalment bil-dokument ta' sinodu djoċesan dokumenti kollha nsemmi ovvjament wieħed minnhom Djakonija u Ġustizzja jiġi pubblikat fis-sena 2003. L-ewwel ħaġa li xtaqt ngħid hija din jiena jekk hawn xi ħadd li għadu ma qrax dad-dokument importanti li taqrawh għax fih hemm spjegata ċara il-policy tal-Knisja f'Malta fil-qasam ta' Djakonija. Dan id-dokument Djakonija u Ġustizzja. Aħna wkoll qegħdin waqt proċess ta' tiġdid ekklesjali li l-Arċisqof nieda sejjer. Qader ġew tlifnik. Jidher li qata. Alright. Ħankompli. Knisja waħda vjaġġ wieħed. U u f'dan l-isfond li se nitkellem fuq dak li l-Knisja f'Malta qed tagħmel bħalissa u anki sen nikkollegah dan mod partikolari ma' l-operaturi pastorali fil-qasam ta' Djakonija. Għalhekk dak li hemm f'dan il-proċess ta' tiġdid li qed nagħmlu bħala Knisja u sen norbtu mal-ħidma li qed issir u li għandha ssir fil-qasam ta' Djakonija. L-ewwel punt bażiku li jsemmi dan id-dokument u l-laqgħa tagħna personali ma' Ġesù. U dan insibu anki fil-eżortazzjoni apostolika ta' Papa Franġisku fuq il-feħ tal-Evanġelju fejn jgħid nistieden lkull nisrani. Huma li mhuma l-qagħda u l-post li nsaffihom biex iġedded illum stess il-laqgħa personali tiegħu ma' Ġesù Kristu jew tal-anqas biex jieħu deċiżjoni li taqamijaw li jfittxu bla jeda kuljum. Mela dan huwa il-punt ta' tluq. Huwa importanti anki għall-operaturi pastorali fid-djakonija fil-parroċċi. Il-punt ta' tluq għandu jkun din il-laqgħa ma' Ġesù. Li settejna mbagħad biex aħna narfu l-Kristu f'dawk kollha li jeħtieġu lajnuna. Bħalma Ġesù għal ċaruton, San Matteo kapitlu 25, dak kollu li għamiltu ma liżar fost dawn ħuti, għamiltu miegħi. Mela importanti li aħna mhux biss inkunu attivi, mhux biss inkunu qed nagħmlu ħidma, imma li din tkun ikollha l-eruq tagħha
propju f'din il-laqa tagħna personali ma' Ġesu. Ħalli tkun din il-laqa ma' Ġesu li tisperana kontinwament. Għax kif tindunaw, meta aħna niltaqgħu ma' Ġesu, verament, u nisimgħu l-kelma tiegħu issa se ngħid anke fuq hekk, ma' meta aħna niltaqgħu ma' Ġesu, allura mbagħad ikollna dan iktar u iktar l-Ispirtu tiegħu. U l-ħidma tagħna tħalli ħafna aktar frott jekk ikollha tassew l-Ispirtu ta' Kristu. U allura anki kif nagħmluha bliema mod, bliema anke attenzjoni, kollox. Mela nibdew minn hawn, din laqgħa tagħna personali ma' Ġesu. U d-dokument knisja waħda f'wieħed wieħed fil-fatt isemmi bħala isa ikona partikolari il-ġrajja ta' disċipli ta' Emmaus li iltaqgħu ma' Ġesu irxoxt għall-bidu marfuħx li dan Ġesu semaħħom li huma laqgħuh li Ġesu akkumpanjhom sakemm fl-aħħar intebħu meta u qasam il-ħobs intebħu minn kien u għarfu id-differenza li għamlet il-preżenza tiegħu fejn qabel kienu qalbhom maqtuha jilmentaw sir illura għatgħu qalbhom minn kollox imma jerġgħu lura imbagħad il-preżenza ta' Kristu ħaj lilhom tibdilhom u fil-fatt jerġgħu lura minn fejn ġew biex ixandru li Kristu ħaj. U din għandha tkun il-ġrajja li kontinwament lilna tipprovdilna għajn li minna nixorbu għal ħidma tagħna pastorali, speċjalment intom tifhmu kemm il-ħidma tal-Knisja u anki fil-qasam tad-Djakonija kultant hija diffiċli, kultant ma tagħtikx dejjem soddisfazzjon għaliex mhux dejjem issib ir-respons li tixtieq. U kultant ikonna f'qalbna dak li kellhom dawn iż-żewġ dixxipli qabel ma ltaqgħu ma' Ġesu ħaj. U għalhekk hija importanti din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu u din il-ġrajja servina anki ta' ispirazzjoni kontinwa. Imbagħad id-dokumenti semmi punti ieħor importanti, qed insemmi dawn iż-żewġ punti tal-bidu se ngħaddi anki għall-qalba. Iż-żewġ punti tal-bidu ma' dan laqgħa ma' Ġesu u anki d-dixxerniment kelma kultant ila, aħna ma nużawix, għamenu jien ma nużawix fl-omeliji, għax n-nismu sejf mux jini fl-omeliji, imma flaqa bħal din u flaqa fejn tista tispiega iva, għax discernimenti fisser li aħna niftħu għadna l-Ispirtu tal-Mulej, narfu il-prezenza tiegħu u nistaqsu kemm b'mod personali, ma anki bħala komunità, bħala parroċċa, Mulej x'qed titlob minna illum. Lejn fejn tixtieq tmexxina. U dan hu proċess kontinwu li jurina dak li hu tassew importanti u li jiswa fil-missjoni tal-Knisja. Għalhekk id-dixxerniment huwa importanti, mela d-dixxerniment ifisser li aħna nafu li hemm l-Ispirtu tal-Mulej preżenti u qal fejn tnejn jew tlieta miġburin f'ismi hemm ninsab f'nofshom. U aħna kontinwament infittxu dak li hu qed jgħidilna. Issu jkellimna b'diversi modi, kellimna permezz tal-oħrajn, kellimna bil-ġrajiet, kellimna f'qalbna, imma infittxu dak li hu qed jgħidilna. U wara kemm importanti din fil-ħidma tad-Djakonija, speċjalment meta inti taraf li tant hemm xogħol isir, tant hemm nies fil bżonn. U allura inti tgħid isma' fil-komunità tagħna minn fejn iridu nibdew. X'inhu l-aktar importanti? Kif għandna nimxu f'dan? U dan huwa ma nagħmlux biss għax niltaqgħu flimkien u nitkellmu li dik hija importanti, imma nagħmluh ukoll għaliex aħna qegħdin miftuħin għall-Ispirtu tagħna tad-dixxerniment li jgħinna mbagħad narfu t-triq li jurina hu. Tafu intom kemm importanti anke din anke din il-ħidma tad-dixxerniment kemm importanti fil-kuntest ta' żmien li qed ngħixu bħalissa li għexna din is-sena u nofsu fuqha tal-pandemija COVID-19 li ħarbtet il-ħajja kif nafuha, imma l-pandemija jekk nirriflettu ħafna tgħinna nitalmu iktar u iktar dak li hu essenzjali, dak li hu illum importanti.
fil-ħidma pastorali tal-Knisja, anke f'dan qasam ta' diakonija. U allura aħna jkollna dejjem dan il-ftuħ lejn l-Ispirtu ta'Alla. Mbagħad fil-qalb anki tad-dokument hemm dawk l-erba li żgur smajtuhom xi mument jew ieħor u li jien fuqhom se nirrifletti però marbutin ma' qasam ta' diakonija xi knisja x'viżjoni ta' knisja aħna nixtiequ li jkollna u li anki nesprimu bil-ħidma tagħna fil-qasam ta' diakonija. Jiġifieri knisja li tisma', knisja li tilqa', knisja li takkumpanja u knisja li toħroġ outreach jiġifieri. Daw l-erba. Issa, jekk hemm qasam żgur li dawn tant huma importanti għalija, huwa proprju l-qasam ta' diakonija. U se nispjega kif jien u anke jkollkom ċansu mbagħad fil-gruppi tirriflettu fuq hekk. Għax jien nixtieq li fil-gruppi proprju naqbdu dawn l-erba u nirriflettu kif nistgħu verament fil-qasam partikolari ta' diakonija ngħixu aktar dan din il-viżjoni ta' knisja. Meta ngħid ħanibdew mill-ewwel waħda, knisja illi tisma. Qabel xejn meta ngħidu tisma, jiġifieri tisma is-smieħ tal-kelma ta' Alla. Li l-kelma ta' Alla allura tkun dik illi kontinwament issostnina u aħna nisimgħu ikonna dillaċ għall-kelma ta' Alla. Papa Franġisku jgħidha fil-eżortazzjoni tiegħu il-ferħ tal-Evanġelju jgħid jeħtieġ nitrammu kontinwament fis-smieħ tal-kelma. U għalhekk il-ħtieġa taċ-ċentralità tal-kelma fil-komunitajiet tagħna u anki f'dan qasam partikolari ta' diakonija fejn tant hemm fil-kelma tal-la l-qista jkun ta' ispirazzjoni għalina b'mod kif għandna nagħmlu din il-ħidma ta' diakonija. Kom tafu li ħafna min-nies anki li segwew u anki qed isegwu però li tnejt per eżempju ħafna anzjani u nis fl-isptarijiet isegwu qudiesa fuq it-television, ħaġa li semmulek hi propju din laċċ għall-kelma tal-Alla li sirna aktar mitħla tal-kelma tal-Alla. M'anki bir-riflessjoni qasira ta' 5 minuti li jkun hemm, ma iktar mitħla tal-kelma tal-Alla u kemm isa biha l-kelma tal-Alla għall-ħajjitna. Issa, l-ewwel meta ngħidu knisja li tisma' hija din. Ngħidu knisja ovvjament qed nirreferu għalina l-koll li m'għandin kollha mhux biss min imexxi knisja għalina l-koll. Hemm bżonn illi nisimgħu il-kelma tal-Alla. Illa għaliex mingħajr il-kelma tal-Alla aħna ninxfu u l-ħidma tagħna anki tissir ħidma sterili. Ma jkollix dik line li kontinwament qed issostniha. Imbagħad ukoll tisma' ifisser tisma' lin-nies. Mela jiena inħobb nimxi minn jaqgħu ħall-Balzan u ħattart u ħallija li jarawni ħafna drabi nimxi għax inħobb nimxi. Meta jkolli ftit ċans anki nofsija ċans u ta' żmien aħjar għax it-tempu ħafna aħjar m'hemm xi kisħana immur nimxi. Ra' darba għaddejt minn Sant'Antone, tħanimxi minn fuq, minn ħata fuq l-isfel, għaddejt minn ġo Sant'Antone. U jienu miexi, nara wahda ġeja, wahda fuq wheelchair u kerer tmexxija. U għarafta, bnidma li kienet din tal-wheelchair, bnidma li kienet fuq taħħa mens. U waqaf tinkellima. U tgħid u tirrakkonta u hekk u qalt li kelma. Għalx li ħafna nis bħali u bħalna l-ewwel m'għandhom bżonn u xi ħadd li jismagħhom. Għandna bżonn ħafna aktar affarijiet u kura, anki kura professjonali, nis li jistgħu jgħinuna, imma l-ewwel ħaġa min jismagħhom. U nifhimha għax huwa veru hekk. Mhux biss min ikun hekk, min ikun anzjan jew ikollu diffikultajiet kultant ta' mobilità jew inkella ikun marit, imma ħafna min-nies għand hemm bżonn li aħna nitħarġu aktar f'dan is-smieħ. U jekk tgħidli id-djakonija minn fejn tibda bħala ħidma, minn hawn. Minn hawn. Tibda mis-smieħ. U tibda mis-smieħ tan-nies
Allura, ta' kull età, għaxan kitfall imżon li nisimawom, anki tfal. U minnaw tibda djakonija, kultant aħna jkonna l-idea, għara jekkix tifmunix, illi aħna il-ħidma, hemm il-ħidma li rridu nagħmlu, u hemm dak li jippreparana l-ħidma. U jisu smieħ aħna huwa li tisma' lill-oħrajn huwa preparazzjoni għall-ħidma. Jirrid ngħid li smieħ diġà ħidma u ħidma importanti. Mhux preparazzjoni biss, hemm bżonn li aħna nisimgħu ħafna aktar xulxin, nisimgħu n-nies, nitalmu minnhom mill-insajs tagħhom, nisimgħu n-nies bis-sabieħ li għaddu minnu bil-weġat tagħhom, li nkunu qrib in-nies, nisimgħu mhux biss b'udnejna kif Papa Franġisku jenfasizza wkoll, imma bil-qalb tagħna, jiġifieri tkun il-qalb li qiegħda tisma'. U Papa Franġisku jgħid din l-eżortazzjoni fuq il-feħ tal-Evanġelu jgħid għandna bżonn nitħarġu fl-arti tas-smieħ li hi ħafna aktar milli sempliċi tisma' b'udnejk qed nikota lilu. L-ewwel ħaġa fil-komunikazzjoni mal-oħrajn il-ħila tal-qalb li tersa qrib ta' ħaddieħor u li mingħajrha din ma tiżisti ebda laqgħa spiritwali vera. Is-smieħ jiena narfu li mu l-ġest jew il-kelma t-tajba li tħarrikna mill-qagħda tranquilla ta' spettaturi. U ma biss jekk nitilqu minn dan is-smieħ li juri rispett u kapaċi jifhem il-qagħda tal-oħrajn li nistgħu nsibu toroq għall-maturità vera u nistgħu nerġgħu nqatlu fina x-xewqa tal-ideal nisrani, iħtieġa li nwieġbu b'mod sħiħ għall-imħabba ta' Alla u x-xenqa li niżviluppaw bl-aħjar mod dak li Alla żera fil-ħajja tagħna. U meta tnejt is-smieħ qed nifhem jiena li aħna nkunu lesti illi inħallu dak li lilna jingħad anki jibdel il-moħħ tagħna kultant il-ħsibijiet tagħna, jiġifieri nkunu tassew qed nisimgħu b'attenzjoni. Għandna bżonn nisimgħu aħna speċjalment anke l-istejjer ta' nies, jien dejjem insemmi dal-punt, forsi smajtuni xi dejjer oħra, illi meta taqra inti kultant fuq l-internet, il-kummenti li jkun hemm fuq dawk l-edifiċċju l-kien, immigranti, eċċetera, tajjeb, li kultant huma kummenti ta' insulti li ma jagħmlux ġie assolutament minn jiktibhom, anzi juru il-qalb xierfa. Imma inti tgħid kieku dal-bniedem li qed jikteb sema l-istorja ta' dan, sema bis-serjetà li ma kienx jikteb hekk. Għax meta inti tisma' l-istejjer tan-nies, tajjeb, ma tirreaġixx dak, l-istorja tgħinha aħna meta nisimgħu l-istorja ta' ħaddieħor, tgħinha anki mbagħad fl-attitudni tagħna, fil-kelma li ngħidu, fil-solidarità li nuru ma dawk li huma fil-bżonn. Din hi d-diakonija. U għalhekk ngħid minnhawn tibda mis-smieħ veru, mis-smieħ tal-istejjer tal-oħrajn. U allura kultant anki jekk tkun hekk biss, tgħid li hekk biss jiġifieri. Pereżempju, kultant tmur l-isptar, tara xi ħadd, tisma' minn xi għaddej u qishekk tiġi blank ma tistax titkellem. Għax inti tgħidx taqba' tnejt. Veru. U kultant veru, imma l-preżenza sikta, kif jgħid Papa Benedittu, f'enċiklika tiegħu Alla mħabba, jgħid in-nisrani jaf. Meta għandu jitkellem, meta għandu jiskot, għax qed jisma' kultant anki situazzjoni dolorużi u jħalli l-imħabba titkellem hi. Għax il-preżenza sikta hi preżenza meta hija verament preżenza ta' smieħ, preżenza li anki twassal din l-imħabba. U aħna biżejjed inħassu lejn Ġesù u niftakru li Ġesù ħafna drabi narawh jisma' mill-bidu infakkar jien illi meta Ġesù intilef u din inverted commas fit-tempju intilef għax ma sabuħx
Giuseppe u Marija, intilef it-tempju, ir-rakkont tal-Evanġelju jgħid li sabuħ għall-plorrif jismagħhom u jistaqsihom. Aħna ngħidu jiddisputa mad-dottur meta ngħidu Rosario, ma qabel ma jiddisputa, qabel ma tkellem, kien jismagħhom u jistaqsihom. U lemma u s-diġraja li semmejt li għalina tinda tkun ta' ispirazzjoni, hekk għamel Ġesu qabel ma wasal biex tkellem u biex għenhom, eċetera, semagħhom. Semagħhom u anke staqsihom. Ovvjament huwa dan is-smih li jgħinha mbagħad anki li narfu dak li għandna nagħmlu u anki l-mod kif x'għandna ngħidu, x'm'għandniex ngħidu kultant, eċetera. Tajjeb, anki jgħinha fil-lingwaġġ tagħna għax meta tisma' verament tkun taf aktar ħafna aktar anki kif anki il-mod kif titkellem u l-attitudni li toħraġ. It-tieni punt huwa knisja li tilqa'. U aħna nafu l-esperjenza jibsa fil-pandemija ta' social distancing aktar minn social, propjament hija physical distancing li kellna fil-distanza fiżika, li għal xhur sħaħ anki telfet il-komunikazzjoni flimkien, inkunu viċin xulxin, inieħdu bidej xulxin u b'mod konkret li aħna rridu nilqaw lil min jiġi fil-komunitajiet tagħna. U Papa Franġisku jsemmi kemm importanti li aħna noħolqu komunità li tilqa'. Issa dan hu wkoll ċentrali fid-djakonija para li tisma' li tilqa'. Papa Franġisku fatt jgħid illi l-Knisja trid tkun il-post tal-ħnina mogħtija b'xejn fejn kulħadd jista' jħossu milquh, maħbub, maħfur u mħeġġeġ jgħix skont il-ħajja tajba tal-Evanġelju. U li tilqa tfisser illi trid tagħmel dak l-isforz kultant, imma hemm bżonn aħna li naħdmu biex il-komunitajiet tagħna, anki l-parroċċi, jkunu komunitajiet li jilqgħu. Li jilqgħu lkull min jiġi bħalma l-Knisja hija bib miftuħ, il-Knisja tal-ġebel qed ngħid, bib miftuħ li fiha jidħol kulħadd. Kull min irid jidħol jidħol. Hekk għandha tkun anki l-komunità tagħna li tilqa' lin-nies li allura minn dawk li jaħdmu qrib u nsemmi speċjalment anki l-operaturi pastorali bħal mumma intom bħal minnhom tad-djakonija li tkunu bħal kalamita li tiġbed mhux bħal ħajt li jimblokka. Per eżempju, anki nies ġodda li jistgħu jagħtu sehem tagħhom, tinkluduhom u tħeġġeġ nies oħra ila li xejn tikber il-komunità. U allura hemm bżonn dan anki din l-attitudni ta' li tilqa li toħroġ ħafna aktar anki fil-komunitajiet tagħna. Papa Franġisku fil-fatt jitkellem mill-esperjenza tiegħu anki fl-Arġentina fuq dak li jista' jiġri kultant fil-komunitajiet tagħna fejn fiż-żelu tagħna, fiż-żelu mhux b'intenzjoni ħażina, fil-ħeġġa li jkollna innafru lin-nies u nbeduhom mill-mulej. Jgħid jħabtu jsibu l-bibien magħluqa, imma aħna rridu nibnu mhux ħitan, rridu nibnu pontijiet u kemm jista' jkun anki li jkollna dejjem din l-attitudni ħerġa' li n-nies huma mill-qwejn. Anke meta jiġu fil-komunitajiet tagħna, meta jiġu għal b'xi bżonn, kultant hemm min jiġi u jkun fit pereżempju jixtieq l-għajnuna. Aħna għandna numru li jduru il-knejjes biex jitolbu l-flus. U aħna kultant nafuhom, ġifieri hemm min huwa regolari. Issa, l-istess inti jista' jkun kif taraħ tagħmel hekk jew ma tagħmel tipprova ma tagħmilx hekk imma f'moħħok sek għamilt hekk. Tajjeb, jiġifieri rġajt erġa' ġi. Imma huwa importanti li aħna anki nippruvaw ngħinu bis-serjetà imma li ħadd ma jħossu imnaffar, imnaffar jew imbuttat l-hemm. Qed kif qal Papa Franġisku anki mill-istess żelu tagħna u fil-ħidma tagħna. Jiġifieri hemm bżonn li aħna nuru din
l-attitudni li tilqa. Imbagħad isemmi wkoll id-dokument knisja waħda vjaġġ wieħed isemmi knisja li takkumpanja. Firi l-akkumpanjament. Ifisser li nkunu lesti li mbagħtu flimkien ma' ħaddieħor biex ħaddieħor isir aħjar. U nafu kemm il-qasam ta' diakonija huwa qasam partikolarment importanti fejn tidħol l-akkumpanjament. Għax meta inti qed tikkumpanja xi ħadd, hekk pereżempju dawk il-familji li huma fil-bżonn, u jkun hemm jafu jkun hemm reference point xi ħadd, il-Kummissjoni Djakonija pereżempju, qed tikkumpanjah, hemm propju dan is-sens ta' il-bniedem mhux mitluq waħdu. Aħna nafu kemm saru sforzi anki minkejja l-problema tal-pandemija matul dawn ix-xhur, per eżempju anki kuntant permezz ta' messaġġi b'xi mod jew ieħor biex in-nies ma jħossuhomx waħedhom, anki kuntatti fil-familja, tajjeb u hemm bżonn illi aħna nsaħħu dejjem dan is-sens ta' akkumpanjament. Il-Papa Franġisku jgħid fil-fatt f'dik l-Eżortazzjoni Apostolika fuq il-Ferta l-Evanġelju jgħid il-Knisja jeħtieġ tlaqqa lill-membri tagħha, saċerdoti reliġjużi lajċi, ma din l-arti tal-akkumpanjament. Darbtejżem hija l-arti, l-arti tas-smieħ, l-arti tal-akkumpanjament. Biex il-kor jitgħallmu dejjem illi jakkumpanjaw lill-persuna u jeħtieġ li l-mixja tagħna nagħtuha ritmu b'saħħtu li qiegħda qrib tal-oħrajn, ħarsa mimlija rispett u ħniena, imma fl-istess ħin ikollha l-ħila tfejjaq, teħles u tħeġġeġ il-maturità fil-ħajja nisranija. U nafu kemm hu diffiċli kultant li takkumpanja b'mod regolari. Illa għaliex, ovvjament ma jiddependix anki minnek u mir-rida tajba tiegħek biss, jiddependi anki min-nies, imma nafu kemm jagħmel ġid dal-akkumpanjament. U jrid ngħid ukoll kemm importanti aħna illi nakkumpanjaw il-familji u ngħinu biex huma jkunu dawk li jagħmlu anki ħidma ta' diakonija fl-ambjenti differenti ġifieri. Kif tafu l-Kummissjoni Djakonija f'parroċċa mhix qed hemm biex isu id-delegat li l-xogħol kollu ta' djakonija fil-parroċċa, imma qed hemm qabel xejn biex toħloq awareness fil-komunità kollha li kulħadd, kull nisran u nisranija, huma mħeġġin biex ikollhom tassew dan is-sens ta' qaddi servizz għal dak li huma fil-bżonn. Bad il-Kummissjoni Djakonija tikkoordina dan, tħeġġeġ, taħtuħu inizjattivi ġodda, imma l-idea hija dejjem li toħloq kuxjenza biex kulħadd iħoss din ir-responsabilità. U għalhekk huwa importanti allura aħna li nakkumpanjaw anki lin-nies u lill-familji propju f'dan biex iħossu din ir-responsabilità li hi ta' kull nisran u nisranija. U l-aħħar punt, ir-reba punt minn dawn l-erba li semmejt li tisma, li tilqa, li takkumpanja u li toħroġ, outreach. U aħna fil-pandemija għex li għexna anki parzjalment il-lockdown u restrizzjonijiet kbar, imma kien hemm dan l-isforz kbir ta' outreach, il-Caritas u dak li għamlet anki Djakonija, il-unit anki bil-kollaborazzjoni ta' ħafna flimkien kien eżempju ta' kif ċirkustanzi diffiċli inti tagħmel outreach, ġifieri. Tilħaq familji li huma fil-bżonn. Tilħaq familji anke li forsi ma tantx ikun jafu bihom, tipprova tara kif tasal għandhom u lilhom twassal dak li għandhom bżonn. U allura hemm diġà għandna eżempju sabiħ. Ta' kif aħna għandna nfittxu dejjem, mhux illi sempliċement nagħmlu dak li dejjem għamilna, fid il-Papa, għax din dejjem hija l-ħidma li soltu nagħmlu. Imma li nfittxu anke lil dawk li qegħdin fil-Papa jsejjaħ periferiji, ġifieri mhux biss għax il-bogħod bħala distanza, ma kultant anke il-bogħod mill-qalb tagħhom, dawk li huma fil-bżonn
u laslu u koll għandu. U dan huwa sens li Papa jenfasizza kontinuament ta' missjoni. Aħna rridu dejjem inħarsu l-barra, jiġifieri, lejn ħtiġijiet ġodda, anke inizjattivi ġodda, imma lejn speċjalment il-persuna fil-bżonn, kemm dawk li l-għajta tagħha tismagħhom. U anke dawk li l-karba sikta tagħhom ma tismagħhomx, ma tismagħhiex, imma hemm bżonn li jkollna l-kuntatt qrib ħalli nisimgħu tan-nies. Ma naturalment hemm ħafna f'dan qasam, jiġifieri meta tnejdu anki knisja li toħroġ, jiġifieri aħna hemm ħafna ħtiġijiet meta ngħid nies fil-periferiji, jiġifieri nies li jkun pereżempju marbin, nies bi problema ta' saħħa mentali, il-vittmi ta' violenza domestika, ir-refuġjati dawk li tilfu x-xogħol jew qegħdin friskju li tilfuh u tant oħrajn. U għalhekk li l-ħidma ta' djakonija hemm bżonn illi tkun ħidma maquda u li toħroġ lejn dawn in-nies fil-bżonn. Qed ngħid jiġifieri li bħala knisja li tinkludi l-aspetti differenti ta' min jista' jgħin. Ngħid social workers, aħna għandna nivvalorizzaw dawn kollha li jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom. Biex ngħinu tassew li dak li huma fil-bżonn u nistgħu dejjem noħorġu. Iktar ma aħna nkunu faqda bejnietna aħna u nikkoordinaw, nikkolaboraw. U rrid ngħid kemm kienet wi ta' messaġġ pożittiv il-ħidma ta' djakonija unit li ħadmet flimkien ma' oħrajn, flimkien ma' oħrajn, u li taħdem flimkien ma' oħrajn biex anki x-xogħol mhux biex ma nirdu pjawħx, biex ma jitlux, imma anki biex nagħtu tassew il-xhieda tagħna bħala knisja, hekk għandha tkun il-knisja fi taħdem u flok aħna nqogħdu moħħna f'xulxin u min qeta u min qed hemm naħdmu flimkien il-barra għal dawk li huma fil-bżonn verament. U nilħu lil dawk li huma fil-bżonn. Għalhekk din hija l-mentalità wkoll ta' Papa Franġisku li ħeġġeġ ħafna li knisja u anki kif qed ngħid il-dokument ta' knisja waħda vjaġġ wieħed iħeġġeġ dan ukoll lill-knisja kollha f'Malta għalhekk anke minnu fil-qasam ta' djakonija. U dan għajjejna biex aħna anki narfu inwasslu l-għajnuna li bniedem illum għandu bżonn. Tafu xi ħtiġijiet hawn, tafu li ħtiġijiet anki ma' żmien jinbidlu, jiġu ħtiġijiet ġodda wkoll. U anki nkomplu anki nagħmlu ħidma ta' mhux biss għajnuna diretta, imma anki ta' advocacy, ġifieri, ta' li anki nwasslu il-valuri tagħna, speċjalment ninsisti fuq dan anki l-valur ta' rispett lejn il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha, sa' tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. Kieku aħna jkollna din l-approach tal-promozzjoni tal-ħajja, kieku nirrealizzaw kemm ċerti anki affarijiet li jitkellmu fuqhom fis-soċjetà huma fid-direzzjoni ħażina. Ċiri, ħan semmi eżempju. Li inti tgħid din hija proposta għad-diskussjoni, allura kulħadd jista' jiddiskutiha, ma inti tgħid li inti tista' tkabbar erba' xtil id-dar tal-kannabis. Imma jekk hemm it-tfal taħbihom, ara u xi ħaġa tista' taħbi mit-tfal, hija diġà minn nfisha ma treġix, ma treġix. Semmaj tgħid, semmaj tgħid, fejn hemm it-tfal, m'hemmx m'għandux ikun hemm, taħbihom. Fil hemm xtili li toħroġ għax-xemx, hemm xtili li ddaħħal ġewwa għax ma jieħdux xemx, hemm oħrajn li trid taħbihom din qiegħda jiġifieri
fil-white paper qed insemmi, x'qed insemmi ġifieri jiena kieku aħna jekk jmexxina jkun tassew ta' promozzjoni tal-ħajja, ta' li nmexxu qudiem il-ħajja u s-saħħa ta' individwi, bħalma hi proprju l-ħidma ta' diakonija fi anfisha għax hekk hi tal-ħajja, tad-dinjità, tal-ħajja, tal-bniedem, anki tas-saħħa tal-bniedem, hija kontinwament ħidma favur dan żgur illi nirrealizzaw allura dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin, dak li wassal fid-direzzjoni tajba u dak li joħodna fid-direzzjoni ħażina. Biex nikkonkludi, dawn l-erba' punti, knisja li tisma, li tilqa, li takkumpanja li toħroġ, kieku kellna ngħidu fejn jinġabru, dawn jinġabru fl-Ewkaristija, fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. U fil-fatt, u fl-Ewkaristija, li aħna nisimgħu dik it-talba li għamlu dawk id-dixxipli ta' Emmaus, il-ġraja li bdejt biha, meta jgħidulu ibqa' magħna mulej. U l-Ewkaristija aħna għandna fiha fl-Ewkaristija għandna propju smigħ, is-smigħ tal-kelma t'Alla, għandna anki li nilqgħu anki l-xulxin hemmhekk fil-komunità, l-akkumpanjament meta ssir anki ċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija b'regolarità u anki li toħroġ għax aħna l-Ewkaristija tispiċċa morru fil-paċi ta' Kristu. Jiġifieri, dak li issa għex tuaw, issa jxuħ il-barra mill-bibien tal-Knisja. Għalhekk hemmhekk għandna miġbura propju dawn l-erba' aspetti flimkien bħalma fil-fatt anki r-riflessjoni li ssir anki minn esperti tal-iskrittura fuq il-ġrajja ta' Emmaus jgħidu li fiha hemm l-elementi differenti propju tal-qudiesa wkoll fil-ġrajja ta' Emmaus. L-aħħar kelma li xtaqt ngħid hija propju kelma ta' inkoraġġiment lilkom. Nixtieq ngħid kemm il-Knisja f'Malta tapprezza l-ħidma li qed tagħmlu, kemm fiha valur anki u speċjalment il-ħidma li ssir fis-skiet, fil-kwiet, jaf biha biss Alla u min qed igawdi minn din il-ħidma. Hija propju dak li Ġesu għallimna. Hemm l-ikbar valur. U naf kemm isir mill-operatur pastorali ta' diakonija, u għalhekk nixtieq hekk nuri dan l-apprezzament kbir u l-inkoraġġiment biex aħna nkomplu din il-ħidma li nagħmluha tassew bi-Spirtu ta' Kristu, li niftakru li aħna qed nikkollaboraw miegħu f'ħidma li tibqa' tiegħu, imma biex aħna wkoll u jgħinna ħalli nieħu lil dawk li huma tassew fil-bżonn fil-komunitajiet tagħna. U importanti ħafna li qatt ma nċedu għat-tentazzjoni tal-iskoraġġiment. Fil-fatt, Papa Franġisku fl-esortazzjoni tiegħu fuq il-ferħ tal-Evanġelju jgħid u nispiċċa b'din, waħda mill-iżjed tentazzjonijiet serji li jifgaw il-ħeġġa u l-koraġġ u meta nħossuna mirbuħin, sens li jibdilna f'persuni pessimisti wiċċhom imkemmex idejjem imdejqin u qalbhom maqtuha. U jgħid il-Papa, anke jekk bl-għarfien ta' djufijiet tagħna li niktuna, jeħtieġ nibqgħu mexxin il quddiem mingħajr ma nagħtu ruħna b'irbuħa u niftakru dak li qal il-mulej lil San Pawl biżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Grazzi ħafna l-mulej jberikkom il-koll. Li ħadd pjaċir anki fil-grupp tagħna, anki nisimgħu l-xulxin, konna minn eżerċizzju wkoll, nisimgħu allura u nilqgħu l-xulxin. Jiena naħseb xtaqt insemmi bħala konklużjoni il-punt li semmejtħi minnhom u naħseb li tant huwa importanti anki għalina bħal operaturi pastorali fil-qasam ta' diakonija, ġifieri li aħna nkunu dawk
l-inejnu lill-oħrajn jiexu u koll dan l-ispirtu fil-ħajja tagħhom. Jiġifieri, mhux sempliċiment li naraw l-oħrajn bħala dawk li qed jirċievu dak li aħna qegħdin nagħtu, u allura dejjem l-oħrajn inħarsu lejhom speċi minn huma dawn l-oħrajn on the receiving end, imma lilhom nippruvaw nagħmluhom ukoll parteċipi fid-djakonija. Fil-familja tagħhom, man-nies li magħhom iltaqgħu, u diġà tistidin, jiġifieri għax jiena nara anke mill-esperjenza anke kont nattim għan-nies, pereżempju ġieli tiltaqa' darba qajt ma' persuna fil-parroċċa fejn ħafna drabi nkun inqaddis għall-Balzan, ma qajt ma' persuna u qegħdin kellima qalt li ara qalt li semmur nipprepara kien fi żmien tal-pandemija, qalt li hemm erba' familji li fil-weekend insajrilhom jiena. Jiġifieri, għenet anki dak li kien hemm, l-ispirtu li kien hemm, għen biex din tieħu inizjattiva u tasal għand oħrajn. U għan bżonn li aħna kull ħidma tagħna ngħinu anki lin-nies biex huma mbagħad jaslu għand oħrajn. Jiġifieri mhux sempliċi, jiġifieri jkunu wkoll jieħdu dan l-ispirtu, mhux biss jieħdu l-għajnuna, imma jieħdu dan l-ispirtu li jistgħu mbagħad jgħixuh mal-oħrajn. Konkludija u jena, ningrazzja ħafna u nixtieq nuri anke l-inkoraġġiment kbir li l-kom fil-ħidma tagħkom. Grazzi.